U l-ewwel semmejt it-tfal inti pereżempju u l-fatt li inti taħdem ma' tfal u naf li inti taħdem fil-qasam tad-diżabilità, ħadimna fl-imkien jiena kont ukoll, taħdem biex sabiħ li hawn daw ir-role models hu. Sabiħ li hawn bħalek li biex bniedem tal-ostra u fl-istess ħin your heart and your mind are all in the right place. Yes, jena ma nħux saħti for granted. Jena nistanajt l-laki li b'saħti nitrenja, pero għombat kif nara persuna b'daqra disabilita niġi soft ħafna nkun nara kif nistanajnu. Fil-fat reċenti ikkontatjani barrani, għami, xtaq jiġri, għatlu, idħol fit-tim tijaj, ħanu xsibek kellimt l-atleti ta' tim ettilhom, guys, għam dil-persuna jew nejnuħ, l-esteli taqsmu l-esperienza mej ħalli għax irridu naddu għalih waslu id-dar u take it in turns. Allura bdejna proġett ma' Jesper biex Jesper huwa Jesper Danis. Huwa l-atleta, ġifieri. Yes. Ilu 4 xhur u Malta jaħdem iGaming, indipendenti wkoll, però mbagħad f'ċertu affarijiet irid lajnuna mant in-nies. Allura ġibtu fit-tim u bdejt nitrenjah, qed noħroġ niġri miegħu. Qed nitrenjah biex jagħmel nofs maratona wkoll.